xi qabel kont ħalli Is-serata tajba, sinjura naqawkom għal-shooter! Ejja, l-program li għaddi mal-għajr, intom jek taraw xaġa interessanti dejjem ibatunna għawnek. Ma tiftakar, issa li spiċċajna r-radju għax aħna qegħdin bil-holidays tas-sajf. Holidays. Ftakar f'argument li kien għam waqt li għaddejjin bil-radju. Għannina, jalla argument wieħed għammet konna dejjem bil-radju. Dejjem da kien jaħraq għax dejna nitkellmu fuq il-ħobs Malti. Issa l-argument tiegħek kien illi jekk kun fil-borza tal-plastik karti. U waħda minn il-borza jew tal-karti skont il-baker. Insomma, il-punt tiegħi huwa illi dik li ma taqtaħħiex tibqa' iktar friska. All right. Ħaniprova. Ħaniprova, ħammur, ħanixru ħobża mqatta lesta, ħobża ħanqattaħħa jiena, ħanurikom x'diżastru tagħmel imma mbagħad ħammur nistaqsi n-nies. Għanna ħobża mqatta lesta u hawnhekk għandna ħobża li ħankun qed inqattaħħa. U ħanaraw jekk il-nies ithom mhux it-tuhma qed naqtaħħa kemm jista' jkun preċiża ħalli n-nies ma ntuhomx jifhmu illi li ma jekk u li ma jekk. Hu waħda u waħda. U waħda minnaħa. Li ma taħseb illi hija bħala friskezza l-istess? Naħseb l-istess. M'hemmx differenza. Imbaqtuha jaħxin. Inti xorta l-istess friskezza tkun. Iva. Thank you. Tista' żommhom daw. Hu gidma, tiddejjax. Bil-ġuħ, Din friska. Eh? U di tidher naqej. Naqra iktar xotta. Li l-imqatta tikkażajr iktar xotta, u vera. Mill-li qattajt jena. Mela hawnhekk għandna point, sa naraw. Frisket nejt. L-istess. Inti x'taħseb dwar ħobża għandek tixi mqatta jew għandek tqattaħ inti? Jiena konti preferi mqatta meta konti xi tal-Malti. Idna iktar xotta jew le? Nej frisk. Mela friski l-istess, taħsek. Imma dak it-tarf ħad jieħu dik ħallija. Di friska. U di xotta. Vera? Jew bil-maqlub. Le, ma tittajt li x'taħseb inti, jo. Etnej tajbin. Etnej tajbin? Mela żommhom ġbin, żommhom, għalik dak, għalik. Esperta għandna għawisu. L-istess inta mommi. Barra wieħed żgħir kulħadd qal li l-istess. U aħna ħanatu l-ħobż biex ma jinħelix lil xi ħadd illi niexef u mhux japprezza żgur. Il-ħut. Argument magħluq. Ma naġġax isemmuh. Argument ieħor imma hija mistoqsija oħra għax tal-programm mhux fuq hekk qiegħed. Inti taqbel li tfal għandhom ikollhom mobile. Le, imma ħana li kifa. Kont fejn qegħdin. Aħna saqsejna li tfal. Lilhom stess. Kolli waqgħu lek żgur. Mhux daqshekk tara nara. Inti taqbel li tfal ikollhom il-mobile? U għaliex taħseb ġiri jgħidu tfal mhux suppost ikollhom mobile? Għax tagħmilhom xi ħaġa ħażina. Bħala punishment. Ħammix ximkien u bħala punishment joħdulek il-mobile. Jew xi ħadd tajtu daqqa. Ġieri ħadulek il-mobile bħala punishment. X'tant li julhom il-mur nilgħab ġol-bedroom. Ġol-bedroom nara television, nagħmel YouTube songs u dak hemm il-YouTube fih. Imma jekk tawk punishment kif mort tara television? Jew you cheat. Cheat. Imma inti għandek mobile. Ma nistax ngħid għax imbagħad kulħadd jipprova joħoduli. Il-mobile it-tfal imma għaliex ma jistax ikollhom wieħed. Forsi jkissruh, Eh. forsi ma jafux il-password u nsewh. Mela żoħ nifhem. Il-mobile tal-mami u t-tablet tiegħek. Imma għaliex ma tistgħux tieħdu ta' xulxin? Imma tiegħi għandu game. Aha. U l-mobile għandu games ukoll. Allura inti x'tixtieq imma l-mobile jew it-tablet? It-tablet. Daqshekk. U l-kbar ma jistax ikollhom tablet. Le, u jien għandi imma kuġinti qed diġà għandha 4 phones ukoll 4 phones. 4. għax kull 2 birthdays tagħha ġib mobile għax missiera jaħdem il-go. Allura jżella omla kif ngħidu, mhux hekk? Jien għandha l-iPhone 13 Pro Max u jien għandi Samsung 50 mkisser. Għana basta ġittik web minn tagħha di għajdela. Inta għandek mobile? iPhone 13 Pro. Jitħanina. Għazid kull birthday jisir electronic. U kemm għandek mobiles? Palissa kemm għandek lieta.
U għaliex imma taħseb illi tfal jgħidulhom le la tikber il-mobile? U jgħadu jibatu l-bżina. Xibatu? Per eżempju, jimbatum ħalu, u batum jizifiri ku jibatu l-F-word. All right. Ne, mux tajjeb ekku. Dak kien kollox għall-lum bibtana. Ciao, Ada. Ciao.